E kif pajizna qed ikomplu jiżdiedu l-każijiet tal-coronavirus, il-kap tal-Partit Nazzjonista Adrian D'Elia waqt konferenza tal-aħbarijiet is-Sibt filgħodu ħeġġeġ biex il-Gvern jagħti l-attenzjoni u d-dixxilpina kollha. L-ewwel sfida l-indirizza kienet dik tas-settur tas-saħħa, fejn l-Oppożizzjoni se tkompli taħdem biex pajjiżna joħroġ minn din il-pandemija bl-aħjar mod. Bħala oppożizzjoni aħna qed ngħinu fejn u kif nistgħu lill-awtorità tas-saħħa billi nxerdu l-messaġġ tagħhom fejn nistgħu wkoll qed nofru l-ħsibijiet, pariri u proposti tagħna lill-Gvern. It-tieni sfida li pajjiżna qed jaffaċċja b'imbagħad negattiv u dak tal-finanzi u l-impjiegi, hekk kif diversi ħaddiema qed ikomplu jitilfu xogħolhom bi ftit li xejn għajnuna minnaħa tal-Gvern. Jekk il-Gvern ser idum biex idaħħal iktar miżuri, ser ikomplu jintilfu aktar u aktar impjiegi. Aħna ser inkomplu nagħmlu pressjoni fuq il-Gvern biex xejn il-ħaddiema kollha milquta. Jakkumpanja l-kap tal-partit kien hemm il-kelliem tal-Oppożizzjoni Jason Azzopardi li qal li tmexxija d-deċiżjonijiet jittiedu lil hemm minn kull diżgwid. L-Oppożizzjoni tittama li l-Gvern ipoġġi s-saħħa tan-nies l-ewwel u qabel kollox. Trasparenza fi tmexxija u fi d-deċiżjonijiet b'impatt nazzjonali huma meħtieġa aktar minn qatt qabel. Aktar u aktar fejn hemm il-ħajja saħħet in-nies fin-nofs. Min-naħa tiegħu il-kelliem tal-Oppożizzjoni Kerry l-Aquilina qal li pajjiżna qatt ma kellu jasal f'sitwazzjoni li tipperikola s-saħħet il-Maltin billi jinbena sptar temporanju li ma' deċiżjoni ttieħdet minħabba nuqqas ta' pjan mill-Gvern. Dan huwa riżultat ta' deċiżjonijiet ħżiena u skandalużi illi ttieħdu fil-qasam tas-saħħa matul l-aħħar 7 snin. Għal darb'oħra wara l-konfużjoni li ħolqu l-Prim-Ministru Roberta Bela u l-Ministru tas-Saħħa Chris Fern dwar il-lockdown ta' nies vulnerabbli, Adrian D'Elia talab li n-nies biex isegwu s-suġġerimenti tal-awtoritajiet tas-saħħa. Dak li qed jgħidulna l-awtoritajiet tas-saħħa illi ilhom il-ġimgħat jinsistu jagħmlu xogħol professjonali, sagrifiċċju kbir, jagħtuna l-pariri tajbin ma nħarbtuhx bit-12-il minuta ta' dak li qal il-Prim-Ministru fuq l-aħbarijiet ilbieraħ. Ejja nsegwu, ejja nobdu dak li qalulna l-awtoritajiet tas-saħħa, huwa fundamentali.